biex nagħtu rendikont dwar is-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. Il-bieraħ kellna persuna oħra li rkupra u fiq mill-COVID, din hija persuna ta' età bejn 10 u 19-il sena. Allura t-total ta' każijiet li issa fiq huwa ta' 434. Il-bieraħ għamilna 778 tests u minn dawn ħarġu 7 każijiet li huma pożittivi. Allura issa t-total ta' każijiet pożittivi li kellna mill-bidunet huwa ta' 503 minn total ta' tests ta' 43,397. Il-numru ta' każijiet attivi huwa ta' 64. Bħalma rajtu żdied in-numru ta' każijiet attivi peress li issa in-numru ta' każijiet pożittivi bħalissa kien iktar minn dawk li ġie fiequ li xi ħaġa li tkun mistennija li n-numru ta' nies li jfiequ dejjem bil-mod il-mod jibda jonqos, però wkoll aħna li nridu nżommu kemm jista' jkun is-sitwazzjoni stabbli. X'kienu dawn is-7 każijiet li kellna? Kellna cluster ta' 2 persuni, om u t-tifla ta' sentejn, l-om kellha 41 sena li bdiet bis-sintomi fid-9 ta' Mejju bid-deni sola u ġieħ fil-muskoli, ejja u ġieħ ta' ras, u t-tifla tagħha bdiet bis-sintomi fit-8 ta' Mejju neħra jqattar u kellha wkoll u ġieħ fil-żaq. Din it-tifla għandha sentejn. Aħna bħalissa wkoll qegħdin nagħmlu t-testijiet lill-komplement tal-familja. Kellna wkoll cluster ta' 3 persuni oħra li huma relatati mal-cluster ta' 3 persuni oħra li semmejnilkom il-bieraħ li kienu f'ward fejn għandna issa 3 persuni oħrajn li jaħdmu fl-istess ward u li jaħdmu f'Mater Dei u dawn il-persuni kien parti kemm mill-testjar li konna qegħdin nagħmlu wara li kellna il-każijiet. Għandna marra Maltija ta' 47 sena li hija healthcare worker li fl-10 ta' Mejju bdiet bis-sintomi ta' deni sola, tuħ ta' nifs u ġieħ fil-muskoli u ġieħ fiċ-ċest. U hemmhekk qegħdin nagħmlu wkoll il-contact tracing tal-familja tagħha. Mill-istess sala wkoll li jaħdem fl-istess sala għandna wkoll raġel Malti ta' 24 sena li dan ġie maqbud bħala pożittiv minn testijiet li qegħdin nagħmlu propju bħala rispons tal-contact tracing ma kellu l-ebda sintomi u ħareġ pożittiv. U wkoll mara Maltija li wkoll taħdem fl-istess sala ta' 26 sena li wkoll ma kellha l-ebda sintomi. Allura hawnhekk aħna għandna dan il-cluster issa ta' 6 persuni u aħna bqajna għaddejjin ukoll bil-contact tracing tagħna.
Għanna raġel Malti ta' 41 sena li dan jaħdem bħala healthcare worker fl-isptar Caring Grek u dan inqabad bħala pożittiv, ma kellu l-ebda sintomi, però inqabad pożittiv permezz tal-screening li għandna għaddej fl-isptarijiet tagħna inkluż tal-isptar. U qegħdin nagħmlu wkoll contact tracing tal-kollegi tiegħi. Għanna wkoll marra Maltija ta' 30 sena li din marret biex tagħmel it-test għaliex akkampanjat lil partner tagħha li kellu s-sintomi, ma kellha l-ebda sintomi, però il-partner ħareġ negattiv u hi ħarġet pożittiva. Allura bħalissa wkoll aħna poġġejnija f'iżolazzjoni u l-partner tagħha li qiegħed ukoll f'kwarantina. Dawk kienu s-7 każijiet li kellna illum. Bħalma qegħdin taraw aħna n-numru ta' każijiet Malta ivarja. L-importanti li aħna nżommu s-sitwazzjoni stabbli. Ħalli bekk aħna nkun nistgħu nibqgħu mixjin il-qudiem u naraw li s-sitwazzjoni tibqa' stabbli ħalli bekk aħna nkunu nistgħu nkomplu bil-mod il-mod nerħu wkoll mill-miżuri sakemm is-sitwazzjoni tibqa' dejjem stabbli. Ħaġa pożittiva li dejjem kellna aħna minn mintu bdejna hija li aħna proteġejna lin-nies li huma vulnerabbli, allura il-qagħda tal-sitwazzjoni ta' nies li huma qegħdin f'Mater Dei hija wkoll li huwa numru baxx fejn għandna persuna li qiegħed l-Infectious Diseases Unit u persuna oħra li qiegħed l-ITU. Mbagħad għandna 3 każijiet f'Boffa u 3 każijiet St. Thomas Hospital. Palma qegħdin taraw jekk tqabbel ukoll ir-rata tal-admissions li jkollna fl-isptar tagħna qabla ma' dak li kien qed jiġri barra minn Malta u anke n-numru ta' mwiet, sa issa aħna żamminihom ukoll numru li huwa baxx. Li huwa kollu sforz tal-miżuri kollha li ttieħdu u anke sforz li jkun hemm kollaborazzjoni mill-pubbliku. U minn hawn dejjem nappella l-pubbliku biex inkomplu nsegwu l-istruzzjonijiet li aħna qegħdin nirrilaxxaw il-miżuri u n-nies ikunu jistgħu jibdew bil-mod il-mod imorru għal ħajja normali tagħhom. Però ma tistax tkun ħajja kif kienet qabel, allura importanti li aħna nkomplu nsegwu dawn il-miżuri anke pereżempju li nilbsu l-maskri meta nitlu fil-ħwienet li ma jidħlux ħafna nies f'daqqa fil-ħwienet. Dawn huwa importanti u qegħdin naraw li għandna l-ħwienet li qegħdin isegwu dawn l-istruzzjonijiet u anke lin-nies in ġenerali tara li qegħdin jikkooperaw. Importanti dan, ħalli aħna nkun nistgħu nibqgħu mixjin il-qudiem. Good afternoon, everyone. We have had 1 recovered case in the age group between 10 and 19 years of age, so the total number of recovered cases is 434. Yesterday we did 778 tests, and out of these we had 7 cases. So the total number of cases which are positive is 503. This is out of a total number of tests of 43,397, which is a very high number in comparison to the amount of people we have in Malta, so the per capita rate for Malta is very high. The number of active cases is 64. Our appeal to everyone is that we need to continue to adhere to the measures. We have lifted measures so that we can restart again the economy, but also so that people can start finding the things that he requires to buy. But always it is important that we adhere to these measures so that we can continue with our process also in relaxation of measures. We are in a situation where the active cases have now increased again today, so we need to keep an active eye on the situation. Naddu issa għal ġurnalisti. Jean Paul mill-Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. 2 questions for you today. My first one is with regards to the use of face masks. There's been some confusion about whether people are legally allowed to board buses and taxis and enter shops without a face mask. Why hasn't a legal notice been issued to prohibit people from not wearing face masks in these places? And my second question, around this time last month, we were told that Malta's infection rate will need to drop below 1 for measures to be lifted, which was the case about 2 weeks ago, and measures were subsequently lifted. But yesterday you had mentioned that the infection rate jumped above 1 again. So my question is, will measures be lifted even if it remains above 1, or will they be reverted? Thank you. No.
Għal-maskri bħalma spiegajna aħna ħriġna il-kundizzjonijiet li għandhom jiġu followjati meta inti tidħol ġa retail outlets kollha kemm dawk li huma essential kif ukoll dak li huma non-essential u anke meta persuna jirkeb fuq tal-linja. Dawn il-miżuri u kundizzjonijiet joħorġu minn taħt l-att tas-Saħħa Pubblika. Allura hemmhekk inti għandek il-proviżjonijiet fl-att fejn bħala Supretendent tas-Saħħa Pubblika tkun tista' toħroġ dawk il-miżuri biex tipproteġi s-saħħa tal-pubbliku. Fuq it-rata ta' trasmissjoni bħalma spjegajna, aħna għandek sitwazzjoni fejn inti jkollok l-R factor, l-RT li jibqa' kemm se jkun taħt il-1, ħalli inti tnaqqas ir-rata ta' trasmissjoni, però rridu niftakru li n-numri ta' każijiet tagħna huwa żgħir u allura kif jinħadem ukoll l-arti inti tista' tara li jkollok dak il-moving average li jkun bħala average out ta' numru ta' każijiet li jkollok u anka bħala l-RT factor li jkun dejjem jibqa' taħt il-1. Jiġifieri l-fatt li jitlalek għal ftit fuq il-1 imma mbagħad jerġa' jinżel ukoll tiġi maħuda bħala konsiderazzjoni meta aħna nkunu qegħdin fit-transition phase. Karl minn Malta Today. Professor Gawci, għandi ġiex mistoqsijiet għalik. Rapporti internazzjonali llum tkellmu dwar kif il-Ġermanja wara li bdiet bil-mod tneħħi restrizzjonijiet tagħha raġgħu qed jinnotaw spike fil-każijiet. Nifhem li forsi s-sitwazzjoni bejn Malta u l-Ġermanja tkun differenti, imma forsi tgħidilna qed tistennew l-istess ħaġa tiġri f'Malta. U l-mistoqsija l-oħra li rajna n-numri ta' dawn il-jumejn li għaddew, rajna n-numri relativament baxxi. Iżda fuq in-naħa l-oħra qed naraw li l-gvern ikompli donnu isaħħaħ u jespandi l-faċilitajiet tas-saħħa tiegħu, pereżempju tal-Università ta' Malta l-biera kien hawn rapporti l-iswali li normalment jinsaw għal-lectures inqalbu għal fejn jinżammu s-sodod. Hemm xi ħaġa li qegħdin tistennew bħala awtoritajiet tas-saħħa, hemm ċirkostanzi fejn ħadd tistennew li n-numri jerġgħu jisplodew b'saħħa kbira. Grazzi. Iva, Karl, dawn mistoqsijiet importanti u nistgħu naqduhom flimkien li aħna meta konna qegħdin kemm nagħmlu l-miżuri kif ukoll meta rrilaxxajna l-miżuri, konna qegħdin nagħmluhom bil-għaqal li huwa bbażat fuq evidenza u li huma l-miżuri li inti bil-mod il-mod tista' tibda tirrilaxxa, però dejjem li inti tkun qed timmonitorja s-sitwazzjoni. Tara li iva kien hemm pajjiżi oħrajn li wara li rilaxxaw ħafna miżuri hemmhekk bdew jaraw żieda. Però rridu niftakru li hemmhekk ċertu pajjiżi rilaxxaw ħafna miżuri f'daqqa. U aħna għalhekk bdejna nirrilaxxaw il-miżuri bil-mod il-mod u dawk li huma tal-inqas riskju biex aħna nkun nistgħu nimmonitorjaw x'inhi s-sitwazzjoni. Meta semmejt li aħna qed inkomplu ninvestu fiktar sodod, Pal-Ministeru tas-Saħħa aħna l-antana huwa li aħna nkun nistgħu nagħtu l-kura lil kull min għandu bżonn fir-rigward ta' saħħa tiegħu. U għalhekk aħna nafu li jista' jkun hemm sitwazzjoni fejn ikollok is-second wave, allura aħna bil-miżuri li qegħdin nagħmlu u naraw li kemm jista' jkun innaqsu iċ-ċans li jkun hemm is-second wave u anke jekk ikun hemm l-impatt tagħha. Però xorta aħna rridu nkunu preparati ħalli jekk tiġri aħna jkollna biżżejjed sodot available ħalli aħna nkun nistgħu nikkuraw lill-pazjenti tagħna. Christine minn Net. Good afternoon, Professor Gawci. Żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. L-ewwel waħda hija torbot fil-fatt ma' waħda mill-ewwel mistoqsijiet li kellek. Illum rajna tliet każi oħra ta' healthcare workers minn ward fejn brak kien hemm ġissa mill-istess ward hemm 6 illi ħarġu pożittivi mill-istess ward. Tista' tgħidilna issa allura kemm qiegħed l-R factor. U dwar l-isptar provizorju, jekk għandek xi aġġornament dwar fiex wasal dan l-isptar kif ħajkun qed jintuża. Mela, bħalma rajtu l-R factor issa minn numru ta' każijiet żdied aħna naraw id-differenza bejn waħda u oħra u bħalissa qiegħed il-fuq minn 1. U bħalma semmej diġà aħna qed inkomplu bil-preparazzjoni tagħna ħalli jkollna availability ta' sodot għal min ikollu bżonn. Amy minn Newsbook. Hello, Prof. Gawci. Good afternoon. Il-mistoqsija tiegħi hija din. Il-naħatakom bħala awtoritajiet qed titolbu lil pubblikament biex nilbsu il-face masks u il-visors sabiex ovvjament ma jkunx hemm trasmissjoni tal-virus jekk il-persuna jkollha sintomi, però wasluna rapporti aħna bħala kamra tal-aħbarijiet li persuni li kellhom appuntament fl-isptar Mater Dei biex
pereżempju jieħdu meta injezzjoni huma kienu lebsin il-maski l-pazjenti, però in-nurses, infermiera ma kinux lebsin u anzi l-pazjenti għalulhom biex ineħħu il-maskra. Naf li dan il-punt kont diġà tkellim dwaru inti, però issa din mistoqsija tagħmel lilek għaliex fid-dawl tal-li ħarġet l-avviż min-naħa tagħkom biex ovvjament il-maski jintlibsu f'postijiet pubbliċi u meta ovvjament nitlu fil-ħwienet. X'għandu jsir issa f'dan il-każ? Aħna qegħdin nirrakkomandaw u anke l-obbligu bil-liġi joħroġ li inti jintlibsu l-maskri jew il-visors f'postijiet ta' retail outlets kif ukoll inti f'postijiet fejn inti għandek in-nies li qegħdin jirkbu fuq tal-linja. Fil-postijiet tal-healthcare aħna qegħdin nieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex nżommu social distancing. Dak huwa punt li huwa importanti ħafna u anke skont l-infection control measures. U anke rekomandazzjoni wkoll li jintlibsu maskri jew visors ħalli bekk inti dejjem tnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni. Francesco Milwan. Il-għan għafsal il-tajab, Professor Xalmen Gawċi. Tul twim il-ġimgħa rajna diversi swali tal-Università li nbidlu għal swali biex jassistu lil diversi frontliners se jiġġieldu din il-pandemija. Hemm xi żmien meta taħseb li ġejja din it-tieni mewġa u t-tieni mistoqsija, hekk kif issa noqorbu lejn is-sajf u hekk tibda tila t-temperatura. Meta taħseb li din se taffettwa t-tixrid tal-virus mezza? Fatti bħalissa Francesco ħafna qegħdin isaqsu fuq is-second wave għaliex qegħdin naraw pajjiżi oħrajn li hemm minnhom li qegħdin jiġu milquta bis-second wave. Meta tiġi u jekk tiġix ma tistax tgħid, però jiddependi ħafna wkoll kemm aħna nkunu qegħdin inżommu mal-miżuri li aħna ħriġna. Fuq is-sajf jekk sħana jew l-umdità taffettwax dan il-virus, hemm ħafna riċerka għaddejja bħalissa, diversi school of thoughts li hemm min jaħseb li din tista' tnaqqas il-firxa u hemm min jaħseb li m'għandix impatt. Aħna l-iktar ħaġa importanti li aħna nibqgħu għaddejjin bil-miżuri tagħna ħalli bekk nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni b'mezzi propju li għandna f'idejna li huma mezzi ta' prevenzjoni, ta' ħasil tal-idejn, importanti li ma noqogħdux fejn nies oħra qrib ta' xulxin, ta' social distancing u anke li nnaqsu n-numru ta' nies li nkunu qegħdin niltaqgħu magħhom. Dik hija l-għodda li għandna f'idejna bħalissa u allura dik hija l-għodda li rridu nibqgħu nużaw. Xewna mill-Malta Independent. Wara nofsinhar tajjeb Prof. Gawċi. Il-Kamra tal-SMEs ta' Malta qalet li n-negozji li għandhom jerġgħu jinfetħu huma ħwienet tas-servizz bħalma huma l-hairdressers eżempju. Tista' ġentilment tikkonferma jekk dan huwiex vera jew le, jekk dan mhux korrett li huma l-ħwienet li jmiss biex jerġgħu jinfetħu. Grazzi. Bħal-medna aħna għaddejjem l-assessment tagħna ħalli naraw li huma dawk il-miżuri oħra li jistgħu nagħmlu lift-off u anke bħala li ma stabbilimenti mbagħad ukoll jistgħu jinfetħu. U hemmhekk jiġu mħabbra wkoll iktar il qudiem. Sara, Times of Malta. L-wara nofsinhar tajjeb Prof. Gawċi. Skont rapport internazzjonali pazjenti li jkunu fiequ mill-COVID qed ikollhom xi ħsara long term jew permanenti f'organi oħrajn bħal-qalb, il-moħħ u anke l-kliwi. Lokalment qed isir xi monitoraġġ fuq pazjenti li jkunu fiequ mill-COVID? Iva, aħna kellna l-maġġor parti tal-każijiet tagħna bħalma rajtu kienu wkoll f'nies li huma ta' età li huma żgħira, anke ħafna minnhom anqas biss kellhom bżonn jidħlu l-isptar u ma kienx hemm iktar komplikazzjonijiet. F'dawk il-pazjenti ovvja li kellhom sitwazzjoni fejn huma kellhom bżonn jidħlu l-isptar u kellhom anke ċertu komplikazzjonijiet, hemmhekk dawk jibqgħu jiġu followed up ukoll fl-outpatients tagħna. Fiorella minn TVM. L-wara nofsinhar tajjeb, Professur Gawċi, għaddit ġimgħa mindu ġew illaxkati xi miżuri u bejn il-bira u speċjalment illum issa qegħdin naraw xi ftit żieda fil-każijiet. Tara li hemm korrelazzjoni bejn iż-żieda u l-fatt li l-miżuri ġew illaxkati għaliex anke aħna stajna ninnotaw li fl-aħħar ġimgħa xi ftit jew il-mindset tan-nies qed tinbidel mhumiex qed jibqgħu daqshekk beżana, fl-istess ħin uħud mill-anzjani u vulnerabbli qed jibqgħu ġewwa allura qegħdin uħossuhom konfużi. Ġifieri jekk tarax li kien hemm korrelazzjoni bejn iż-żieda fil-każijiet u l-miżuri li ġew illaxkati, x'inhu x'jibqa' l-parir tiegħek għal ċertu nies u wkoll irċevejna ilmenti li qraba ta' anzjani f'San Vincenz de Paul li jkunu waslu fl-aħħar ħin ta' ħajjithom u jkunu qegħdin bil-griżma tal-morda qed jitħallew biss
10 minuti ħdejn il-qraba tagħhom. Kif qedtilna inti l-ġimgħa l-oħra fl-Isptar Mater Dei ngħatat eċċezzjoni li min ikun wasal fil-Griżma tal-Morda jistgħu joqogħdu ħdejn il-qraba tagħhom. Allura għaliex min qiegħed f'San Vinċenz mhux qed jingħata din l-eċċezzjoni ħlief għal 10 minuti biss. Grazzi. Fuq iż-żida ta' każijiet bħalma rajtu anke mid-deskrizzjoni li tajt il-bieraħ u llum kellna numru ta' każijiet li żdiedu, n-numri tagħna huma żgħar allura jvarjaw ħafna, però rridu naraw ukoll li kellna numru ta' każijiet minn dawn li kellna kemm il-bieraħ kif ukoll illum li kienu relatati ma' xulxin. Li aħna sibnihom propju għaliex aħna konna qegħdin nagħmlu dan il-contact tracing. Allura aħna rridu nkomplu għaddejjin matul din il-ġimgħa ħalli naraw x'inhu propju l-impatt ta' dak il-rilaxx ta' miżuri li propju għamilna aħna l-ġimgħa l-oħra. U għalhekk importanti li dan jibqa' jsir dan il-monitoraġġ u monitoraġġ li jkun b'saħħtu ħafna wkoll. Fuq il-pazjenti li jistgħu jiġu viżitati, speċjalment meta huma jkollhom il-Griżma tal-Morda, kemm f'Mater Dei kif ukoll fl-SBPR, hemmhekk hemm dik l-eċċezzjoni fejn huma jistgħu jaraw għax nifhmu sitwazzjoni, però importanti li din tkun kontrollata li inti ma jkollokx ħin ta' perjodu twil ħafna għaliex aħna għandna sitwazzjoni fejn bħalissa għadu importanti ħafna li fl-isptarijiet tagħna, fir-residenzi tagħna tal-anzjani għadu importanti li aħna nżommu lil dawn l-anzjani u n-nies il-pazjenti kollha protetti. U allura għalhekk il-ħin li jkunu qegħdin in-nies minn barra jidħlu propju biex jaraw il-qraba tagħhom ċertu ċirkostanzi li nifhmuhom m'għandux ikun twil ħalli naqsu ċ-ċans li jkun hemm trasmissjoni. Dawk kienu l-mistoqsijiet li kellna propju llum mingħand il-ġurnalisti, nixtieq nirringrazzjakom ħafna l-ġurnalisti tkunu magħna ta' kuljum u tistaqsu dak il-mistoqsijiet li jkollna min-naħa tal-pubbliku, barra l-mistoqsijiet li jkollna regolarment aħna wkoll b'mezzi oħra, allura hekk nistgħu waslu l-messaġġ ukoll. Nixtieq nirringrazzja l-pubbliku wkoll u l-messaġġ tagħna huwa ejja nibqgħu naħdmu flimkien ħalli jekk nkun nistgħu nżommu s-sitwazzjoni stabbli, ħalli dawk il-miżuri li aħna ħriġna nistgħu nkomplu ngawduhom u anke nkun nistgħu nibqgħu għaddejjin bil-mixja tal-rilaxx ta' miżuri oħra. Nirringrazzjakom u l-ġurnata tajba.